Madwar l-Ewropa l-ħaddiema ċċelebraw il-Jum Ewropew favur is-solidarjetà u l-azzjoni organizzat mill-Konfederazzjoni Ewropea ta' Trade Unions, l-ETUC. F'Malta kienet organizzata konferenza storika fejn għall-ewwel darba ħadu semmi 3 konfederazzjonijiet Maltin membri fl-ETUC, il-General Workers Union, s-CMTU u l-Forum. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Sarb qal li l-ħaddiema Maltin ukoll iffaċċjaw miżuri ta' awsterita meta kienu imposti fuqhom kontijiet tad-dawl bi prezz eżorbitanti. It-ħassib ta' Tony Sarb dwar il-prezz tal-enerġija kien riflessu wkoll fid-diskors li għamel il-President tas-CMTU William Portelli. Portelli qal li rridu nkunu kawti u responsabbli fil-mod kif qed immexxu s-settur tal-enerġija f'pajjiżna biex ma nitfgħux aktar piż fuq il-familji u n-negozji żgħar. Min-naħa tiegħu il-President tal-Forum John Bencini saħaq li l-kriżi fl-Ewropa rriżultat minħabba gvernijiet irresponsabbli, mhux kontabbli u li ma kellhomx prijoritajiet. It-tlet uffiċjali tal-Konfederazzjonijiet Maltin saħħu li l-miżuri ta' awsterità mhumiex is-soluzzjoni u l-gvernijiet jeħtieġ li jibdew iħarsu lejn tkabbir ekonomiku. F'din il-konferenza li tmexxiet mill-Professur Edward Zammit ħadu semmu wkoll il-lecturer u xandar Andrew Azzopardi kif ukoll l-ekonomista Joe Vella Bonnici.